L-awtoritajiet Maltin qed jilqgħu għall-eventwalità li tanker Russu Arctic Metagas jersaq qrib il-Gżejjer Maltin. Dan kif il-bastiment li ntlaqat minn Sidron fit-3 ta' Marzu kien jinsab mal-50 mil nautiku l-bogħod minn Malta, bil-awtoritajiet lokali jispjegaw li diġà hemm pjan ta' kontingenza fl-eventwalità li din l-emerġenza tinqala. Sorsi spjegaw li hemm il-biża' li tanker illi preżentament jinsab abbandonata għal rieħu fil-Mediterran jersaq lejn l-ibħra Maltin bejn il-ħant fil-għaxija u 2 filgħodu bil-bastiment jafviċina min-naħa tal-punent. L-istess sorsi spjegaw li Transport Malta qabdu kumpanija internazzjonali sabiex jinħoloq pjan ta' emerġenza ħalli titfassal strateġija ta' kif pajjiżna u l-ambjent ta' madwarna jista' jkun protett. Il-Forzi Armati ta' Malta jinsabu fuq standby. Fil-waqt li il-vapur kien qiegħed jiġi rrapportat li kien jinsab bejn l-Italja u Malta joqrob propju lejn il-gżira tal-Linnosa, il-maltempo tibdil fid-direzzjoni tar-riħ jaf jerġa' jressaq il-bastiment lura lejn Malta. L-istess sorsi spjegaw li l-awtoritajiet Taljani qed jikkoperaw ukoll b'diskussjonijiet kostanti mal-Kummissjoni Ewropea. Huwa mifhum illi il-vapur qiegħed iġorr fuqu ma' 700 tunnellata ta' fuel kif ukoll kellu 4 tankijiet tal-LNG illi 2 minnhom inqerdu fl-isplużjoni. L-istess uffiċjali spjegaw li qed tiġi ssuġġerita l-idea illi l-bastiment ikun ittowjat f'żona partikolari, madankollu s'issa m'hemmx ħiel fejn se jkun qiegħed jinġar. Intant, is-sajjieda kienu mwissija sabiex iżommu d-distanza mill-bastiment bħala prekawzjoni.